nagħtu r-rendikont dwar il-COVID-19 għaw Malta. L-aħbarijiet tajbu huma li kellna 6 persuni oħra li fiequ, allura it-total ta' nies li fiequ huwa ta' 419. Il-bieraħ għamilna 1137 tests u minn dawn kellna 3 persuni li ħarġu pożittivi. Allura t-total ta' nies li huma pożittivi huwa ta' 489 u dawn ħarġu minn total ta' tests li għamilna mill-bidu net ta' 40,493. U jekk inti tneħħi mit-total ta' nies li huma pożittivi dawk li huma issa fiequ u dawk il-5 persuni li mietu, aħna għandna total ta' 65 cases li huma attivi. X'etajiet kellhom dawn in-nies li issa fiequ? Għandna 3 persuni ta' età bejn 10 u 19 il-sena, 2 persuni bejn 20 u 29 sena u persuna waħda bejn età ta' 80 u 89 sena. It-3 każijiet li kellna. Kellna marra Maltija ta' 27 sena li bdiet bis-sintomi fil-5 ta' April bis-sola u ġieħ fil-ġogi u anka u ġieħ fil-muskoli u wejja, u mbagħad fis-7 ta' April kellha nuqqas ta' xam u din il-persuna għamilniela t-test u anka t-tifel tagħha, tifel żgħir ukoll kellu s-sintomi u għamilnielu t-test. Dawn kienu propju persuni li kienu diġà qegħdin f'kwarantina għaliex kienu f'kuntatt mal-familja ta' persuna oħra li konna diġà informajnikom qabel li kien diġà pożittiv. Propju dan kien każ ta' fejn kellna cluster ta' persuni li kellna nies li kienu bis-sintomi u mbagħad kellu trasmissjoni lil persuni oħrajn fuq il-post tax-xogħol. Mbagħad dak il-persuni wkoll issa qegħdin naraw li anke affettwaw il-familja tagħhom. Ġifieri bħalma qegħdin naraw li inti meta jkollok persuna li għandu dan il-virus huwa faċli li ħajkun qiegħed jinfetta lil ħaddieħor sakemm dawn ikunu qegħdin f'close contact magħhom. U hemmhekk hija fejn inti permezz ta' l-iżolazzjoni u anke l-kwarantina bħalma rajtu daw 2 persuni li ttieħdu minn persuna oħra kienu qegħdin f'kwarantina, allura hemmhekk naqqasna ċ-ċans li setgħu huma ferxuha lil ħaddieħor. Dawn huma l-miżuri li aħna qegħdin inkomplu nsaħħu anke f'dan l-istadju li għandna ta' transition bejn il-fażi fejn aħna qed naraw li n-numru ta' każijiet kemm jista' jkun dejjem qed jibqa' stabbli. Kellna każ ieħor ta' raġel Awċi ta' 34 sena li dan ħareġ pożittiv fost dawk in-numru ta' nies li aħna qegħdin nofrulhom it-test bħala enhanced testing anke fuq nies li m'għandhomx is-sintomi. U hemmhekk aħna sibna dan il-persuna li avolja ma kellu l-ebda sintomi wkoll ħareġ pożittiv. U l-vantaġġ huwa li dal-persuna issa jkun qiegħed f'iżolazzjoni u l-kuntatti tiegħu f'kwarantina ħalli jekk aħna nkun nistgħu nikkontrollaw il-firxa. Dal-persuna kien imur għax-xogħol, ovvja kien bla sintomi, però ma kellux kuntatti ma' nies oħrajn fuq il-post tax-xogħol, allura hemmhekk la darba poġġejna lil persuna fil-familja tiegħu f'kwarantina hemmhekk nkun nistgħu ikollna każ li huwa wkoll contained. Dawn huma l-każijiet, it-3 każijiet li propju kellna llum. Dejjem infakkarkom li bħalissa aħna qegħdin inkomplu nsaħħu s-sorveljanza tagħna kemm billi aħna qegħdin inżidu kemm nistgħu n-nies li qegħdin nagħmluhom it-testijiet u la darba mhux hemm ħafna każijiet li għandhom is-sintomi bħalma konna fil-bidu, allura aħna ftaħna kemm nistgħu fuq dawk in-nies li ma jkollhomx sintomi fejn aħna qed nofruha lil kumpaniji lil nies li jaħdmu fuq postijiet essenzjali u bekk aħna naqbdu kemm nistgħu. U mezz ieħor li konna daħħalna wkoll biex insaħħu s-sorveljanza huwa symptom checker. Jien nerġa' nappellakom biex tkun tistgħu tidħlu f'dan is-symptom checker hawnhekk qegħdin taraw propju l-website ukoll hija covid19check.gov.mt li din hija web-based app fejn persuni jkun jistgħu jidħlu, jkun jistgħu idaħħlu d-dettalji ta' jekk għandhomx sintomi u anke hemmhekk kun tista' tagħmellek x'inhuwa r-riskju li inti seta' kellek il-COVID u mbagħad hemmhekk ikun qed jirreferik għat-testijiet u anke x'miżuri oħra trid tieħu. Dejjem infakkarkom li dan it-test li qegħdin tieħdu online biex tagħmlu l-assessment tagħkom ma jkunx qed jinkludi l-ebda dettalji personali u lanqas ikun hemm dettalji
ta' fejn inti qiegħed il-post permezz ta' l-app tiegħek u anqas ħajkollok il-location ta' fejn huwa l-IP address jiġifieri tal-computer. Ġifieri huwa tistgħu serħu moħħkom li dan huwa kompletament konfidenzjali. U tajjeb ngħidu li sa issa kellna 34,454 persuni li propju iċċekkjaw is-sintomi tagħhom permezz ta' din il-web-based app. Nappellalkom biex titlu fiha u tkomplu tużawha ħalli tgħinuna wkoll bis-sorveljanza tagħna barra li jkollkom il-benefiċċju intom li tkun tistgħu tagħmlu assessment ta' xi sintomi li jista' jkollkom. F'dan l-istadju li qegħdin fih bħalissa huwa importanti ħafna li kulħadd ikompli jsegwi l-mezzi ta' prevenzjoni dawk li ilna għaddejjin bihom imma tajjeb li nfakrukom fuqhom għaliex bekk huwa l-mod kif aħna nkun nistgħu nibqgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni tal-COVID hawn Malta. Waħda mill-iktar importanti dejjem ngħiduha hija d-distanza soċjali, nafu kif jittieħed dan il-virus, nafu li jittieħed minn persuna għall-oħra u allura hawnhekk aħna dejjem importanti li nżommu distanza ta' 2 metri il-bot minn xulxin. U ma mmorrux postijiet fejn huma affullati għaliex hemmhekk inti tkun qiegħed iżżid ir-riskju ta' li tiltaqa' ma' persuna oħra li jista' jkollu dan il-virus. Importanti it-tindif, il-ħasil tal-idejn nibqgħu dejjem nagħmlu enfasi fuqu li naħslu idejna bis-sapun u fejn m'għandniex aċċess għas-sapun u l-ilma nkun nistgħu nużaw l-alcohol wipes, rubs jew inkella ġel. Importanti wkoll li nevitaw li noqogħdu mmissu wiċċna ħalqna imneħirna għaliex dawn jekk noqogħdu missu l-areas fejn inti tista' titrasmetti l-infezzjoni permezz tal-idejn li nafu tkun tista' tmiss ħafna affarijiet hemmhekk tkun qed iżżid ir-riskju li inti tgħaddi l-virus lilek innifsek. Anka jekk għandek xi sintomi, dejjem importanti li ċemplinna fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nevalwaw ukoll is-sitwazzjoni tiegħek u anka nkun nistgħu nagħmlulek it-test li aħna għandna l-ħabs tagħna li jkunu qegħdin hemmhekk jistennew biex nagħmlu propju dawn it-testijiet. Importanti wkoll li jekk xi ħadd ikun qed jagħtas jew jisol dan jagħtas jew jisol ġa tixju u din tixju importanti li tintrema mill-ewwel ġa d-dasbin u ma titħallix tiġri fuq il-postijiet fejn inkunu għaliex din tista' tkun mimlija b'ħafna mikrobi allura hemm ċans kbir li inti titrasmettija lil ħadd ieħor. Jekk inti ma tilħaqx toħroġ it-tixju, importanti li inti wkoll tagħtas ġal-elbow. Dejjem infakkarkom ukoll li jekk xi ħadd li għandu sintomi, kwalinkwa sintomi li jkun hemm importanti li ma toħroġ għaliex hemmhekk tkun qed tista' tesponi lil ħadd ieħor. U anke appell għal dawk in-nies li qegħdin f'kwarantina, il-kwarantina qiegħda hemmhekk biex nipproteġu lilek għaliex inti hemmhekk nkun nistgħu naqbduk malajr kemm tista' jekk inti għandek is-sintomi, imma wkoll importanti li hemmhekk ma toħroġ barra fejn inti tista' tkun f'kuntatt ma' persuni oħra. Għaliex la darba jibdew is-sintomi u anke fil-bidunet, anke fejn ma jkunx hemm sintomi, hemmhekk ukoll tista' titrasmetti lil ħadd ieħor. Dejjem nappellaw ukoll biex nieħdu ħsieb saħħitna. Nieħdu ħsieb saħħitna li nkunu niklu ikel tajjeb, nagħmlu l-eżerċizzju fiżiku, ħalli jekk inżommu ruħna b'saħħitna ħalli jekk niltaqgħu ma' dan il-virus dan isibna li aħna b'saħħitna nkun nistgħu niġġildulu dan il-virus. Anka speċjalment dawk in-nies li huma vulnerabbli jieħdu ħsieb saħħithom, jieħdu ħsieb li jikkontrollaw il-marda kronika tagħhom u jekk ikollhom bżonn li huma jmorru għand it-tabib jew inkella ċentru tas-saħħa importanti li ma naqbdux immorru ma nċemplu ħalli jekk ikun hemm evalwazzjoni tas-sitwazzjoni tal-persuni. Dejjem nappellaw biex aħna nżommu ruħna b'saħħitna ħalli bekk permezz tal-kontrolli li qegħdin nagħmlu dwar dan il-virus minnaħa tagħna intom ukoll bħala l-pubbliku dejjem iżommu ruħkom b'saħħitkom u l-mezzi tal-prevenzjoni jgħinuna biex inkun nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Grazzi. Welcome to this COVID-19 update on the situation. We have good news that we have had 6 persons who have recovered from COVID after having had the test which resulted negative, so the total number of recovered persons now is 419. Yesterday we have done 1,137 tests, and out of these we have had 3 cases which are positive.
One of these cases was in an asymptomatic person who was picked up through enhanced testing system that we are doing on various employment locations and also on people who are essential workers. And the other 2 cases were 2 cases which were linked with a previous cluster which had been reported earlier. And these 2 persons had been already in quarantine, so that would be a contained case. The total number of positive cases so now is 489, out of a total test of 40,493. And the active cases is 65. Our appeal also is to ensure that we adhere to the prevention measures, so maintaining social distancing of 2 meters from each other so that we can prevent transmission from one person to the other, the importance of hand hygiene, which is very important through washing with soap and water, but also if you don't have access to soap and water, to use alcohol rubs or hand gels, which are as well effective. And also, if a person is sick, it's important to call 111 so that we can evaluate your symptoms and also we can then refer you to testing if this is required. We appeal to the people to also, if they are sick, and if they are coughing or sneezing, to sneeze or cough in a tissue so that we don't spread the viruses, especially on surfaces around us. And also to keep yourself healthy, to eat healthily, do physical activity, but also for the vulnerable people to manage their chronic condition, because these are the people who would get more complications if they get the virus. Thank you. Immorru għal-ġurnalisti. Claudio, mill-Orizzont. Grazzi, Prof. Gawċi. L-għanet fost l-obbligi fuq il-ħwienet hemm li kull ħanut jippermetti klient wieħed għal kull 10 metri li għandu. Kif se jkun qed jiġi immonitorjat dan u anke infurzat? U t-tieni mistoqsija dwar il-kwarantina li inti wkoll għamilt aċċenna liha. Jekk iħassbekx il-fatt li qed hemm min xorta waħda qiegħed jikser il-kwarantina obbligatorja. Fuq il-ħwienet bħalma semmejna aħna il-ħwienet non-essential retail kienu waħda minn dawk il-miżuri li issa irrilaxxajna, però irrilaxxajnihom permezz ta' mezzi ta' prevenzjoni u ta' mitigazzjoni. Fejn allura n-numru ta' nies li jistgħu jitlu fil-ħanut kif qed tajjeb inti huwa limitat. U huwa limitat skont l-erja tal-ħanut. Kull retail outlet huwa obbligat li fuq il-ħanut fuq barra iwaħħal tabella skont l-erja li għandu fejn hu jkun qed jindika kemm huma n-nies li jistgħu jkunu f'dan il-ħanut. U aħna wkoll għandna l-ispetturi tas-sanità li flimkien mal-pulizija qegħdin iduru u anke jiċċekkjaw dawn il-postijiet u anke jaraw li n-numru ta' nies li jkunu preżenti fil-ħanut ikun dak skont il-limitu li jkun qed jippermetti. U anke wkoll jiċċekkjaw dwar miżuri oħra bħal pereżempju l-użu tal-maskra jew inkella tal-visor u anke li jkollhom available l-alcohol rubs ukoll. Allura hekk aħna nkunu qegħdin naraw li l-ħwienet li qegħdin jiftħu ikunu qegħdin josservaw dawn il-mezzi ta' prevenzjoni ħalli jekk in-nies li jkunu qegħdin imorru jixtru hemmhekk ikunu qegħdin jaraw li jkunu qegħdin ukoll safe min-naħa tagħhom. Fuq kwarantina, aħna nies nitolbuhom li jqogħdu f'kwarantina anke permezz ta' avviż legali għaliex inti kollok nies li jkunu esposti għal persuna li huwa pożittiv, iċ-ċans li hu ikun dak il-virus ikun qiegħed għoli u għalhekk aħna nkunu qegħdinhom jqogħdu f'kwarantina u għalhekk importanti li dawn jibqgħu ġewwa għaliex jekk huma jistgħu jkunu effettivi at any stage f'dawk l-14 il-ġurnata hemmhekk jistgħu jesponu lil ħaddieħor jekk huma jkunu qegħdin joħorġu barra. Jiġifieri importanti li jqogħdu ġewwa u għalhekk li aħna wkoll għandna l-ispetturi li qegħdin iduru biex jaċċertaw li n-nies ikunu qegħdin f'kwarantina. Sfortunatament ikollok min ma jifhimx li l-importanza tagħha din u allura jkun hemm min ħareġ u sfortunatament ukoll ikun hemm min ikollu jieħu l-multi għaliex ikun kiser il-kwarantina. Nappella lill-pubbliku li dan qegħdin nagħmluh il-kwarantina biex aħna nkun nistgħu nipproteġu il-firxa ta' dan il-virus fil-pajjiż tagħna. Allura nappella r-responsabbiltà minn għand kulħadd. Albert mill-Malta Independent.
L-wara nofsinhar tajjeb, Prof. Gawci, xtaqt nibda forsi punta kjarifikazzjoni fuq waħda mill-każijiet li semmejt inti llum l-ewwel każ fejn semmejt li s-sintomi kienu l-ewwel li ħarġu fil-5 ta' April. Ma nafx forsi rrid tgħid li jekk mhix fil-5 ta' Mejju propja. U żewġ mistoqsijiet apparti minn hekk. L-ewwel nett xtaqt insaqsi jekk hemmx suġġerimenti jew obbligu għal dawk li jaħdmu fl-uffiċini li ma jistgħux jaħdmu mid-dar bit-telework u qegħdin iktar minn erba' min-nies jekk għandhomx jilbsu maskra bħalma ovvjament hemm l-obbligu fuq in-nies in public places. U xtaqt insaqsi wkoll mill-analiżi ta' figuri minn barra minn Malta jekk hemm xi estimi fuq kemm jista' jkun hemm każijiet pożittivi ta' COVID-19 imma mingħajr sintomi fil-komunità li għadhom ma ġewx lejn l-awtoritajiet. Grazzi. Iva, għandek raġun il-każ l-ewwel wieħed kien l-sintomi ħarġu fil-5 ta' Mejju. Fatti hemmhekk dak tara li inti kellek il-link mal-persuna l-ewwel waħda li kellu s-sintomi f'din il-familja li mbagħad żviluppaw is-sintomi tal-persuna l-oħra li kienu f'kuntatt miegħu. Fuq il-postijiet tax-xogħol, aħna naraw li meta ikollok il-postijiet tax-xogħol ikun hemm risk assessment tal-persuni li jkunu qegħdin jaħdmu skont ix-xogħol propju li jkunu qegħdin jagħmlu. U hemmhekk skont dan ir-risk assessment isir ukoll x'inhuwa l-aħjar mezzi li persuni jistgħu jieħdu fuq dan il-post tax-xogħol fejn inti jkollok nies li jkunu qegħdin kuntatt ma' xulxin. Inti għandek postijiet fejn ma tistax tnaqqas iċ-ċans li l-persuni jkunu qegħdin f'inqas distanza minn ta' 2 metri. F'dawk iċ-ċirkostanzi iva hemmhekk ikun hemm l-użu jew tal-perspex jew inkella jkun hemm ukoll l-użu tal-visors jew inkella tal-maskli. Jiġifieri f'kull ċirkostanza tax-xogħol ikun l-użu tal-maskli jew visors jew mezzi ta' prevenzjoni oħrajn skont iċ-ċirkostanza ta' kull post. Fuq il-numru ta' nies li jkun l-om l-ebda sintomi fil-komunità huwa fenomenu li qed joħroġ li huwa xi ħaġa pjuttost riċenti li aħna qegħdin narawha dan is-sitwazzjoni fejn numru ta' nies m'għandhomx sintomi manka li pajjiżi oħrajn ukoll qegħdin jaraw din is-sitwazzjoni. Huwa diffiċli bħalissa li tqabbel għaliex mhux kulħadd qiegħed jagħmel it-testijiet fil-popolazzjoni fuq in-nies li m'għandhomx l-ebda sintomi. Aħna qegħdin naraw x'inhi ċirkostanza u Malta fejn aħna sibna li għandna 13% tal-nies tagħna li m'għandhomx l-ebda sintomi li kienu minn dawk il-pożittivi li kellna. Ġifieri minn dawk il-pożittivi kollha li kellna, 13% minnhom ma kellhomx l-ebda sintomi. Li hu numru li huwa sinifikanti u allura għalhekk aħna nħossu li għandna nkomplu nsaħħu l-istrateġija tagħna li nkomplu nwessaw dan it-testjar. Matthew minn Malta Today. Wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawci. Nafu li hemm xi studji li jindikaw li t-tfal huma nqas suscettibbli għal COVID-19. Min li meta għandhom jilbsu l-maskri. U għax di mhix hemm diversi arreja kitbunna li għandhom konfużjoni fuq din tal-punt. Jekk tista' speċifikana please. Iva, infatti fit-tfal ta' inqas minn 3 snin mhux indikat li inti tlibbishom il-maskra. U għalhekk aħna rridu noqogħdu attenti wkoll meta dawn it-tfal aħna joħorġu u nkunu żgur li m'għandhom l-ebda sintomi ħalli jekk ma jkunux ta' riskju għal ħadd ieħor. Beppe minn Newsbook. Ma nagħlqux għall-pubbliku. Fiċ-ċirkostanzi preżenti, n-negozji tas-sunbeds u l-umbrellas kif ukoll il-ħwinetta li kellu l-ġelati huma permissibbli fil-bajjiet? Bħalma diġà indikajna aħna l-restaurants tajjeb u l-kafeterji dawn ma jistgħux jiftħu għalissa. Aħna nibqgħu għaddejjin bl-assessment tagħna ħalli naraw x'jkunu ċ-ċirkustanzi skont kif inkunu qegħdin mixjin fil-mixja tagħna f'din il-pandemija. Nigel minn TVM. Wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawci, Television Malta huwa infurmat li fl-aħħar xarejn kien hemm tnaqqis sostanzjali fl-ammont ta' każi ta' kanċer li kienu identifikati li nistema tajjeb fuq il-karta iżda tobba huma preokkupati dwar dan. Fil-banda l-oħra għandna tarif ukoll li kien hemm numru qawwi ta' awtopsi fuq imwiet fil-komunità li rriżultaw li dawn mietu kawża ta' attakk tal-qalb.
Jista' jkun illi qegħdin nirbħu l-battalja tal-COVID-19 imma forsi mart ieħor qed jaħrab minn idejna bħala Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Huwa inkwetanti dan x'qed tirrakkomanda. Iva Nigel, dan huwa punt importanti ħafna li aħna vera għandna l-pandemija tal-COVID-19 imma l-mart liħor jibqa' għaddej xorta. U iktar li trid toqgħod attent għaliex taf li inti n-nies li għandhom mart kroniku ikunu dawk in-nies li jekk jaqbadhom il-COVID-19 għandhom iktar ċans ta' komplikazzjonijiet. Aħna però fuq l-imwiet għamilna evalwazzjoni tal-mortalità li kellna hawn Malta u qabbelnija propju wkoll ma x'kien qed jiġri fl-istess żmien is-sena l-oħra. U kellna ftit ġranet fejn kien hemm naqra iżjed żieda meta tqabbilha ma' snin ta' qabel, però mbagħad irġajna morna għall-istess livell ta' dak li hu mistenni bħal dan iż-żminijiet. L-appell tagħna huwa dejjem li n-nies iridu jieħdu ħsieb saħħithom. U allura jekk persuni għandhom xi sintomi li għandhom bżonn il-kura medika, importanti li ma jibżawx jieħdu din il-kura medika. Importanti wkoll li min għandu ċertu mart, pereżempju mart tal-qalb, dan diġà jaf x'ikunu s-sintomi tal-mart tal-qalb u fejn hemm bżonn jekk naraw li hemm dawn is-sintomi, speċjalment sintomi li huma akuti, mill-ewwel għandu jirrikorri għall-għajnuna. Jean Paul, mill-Love in Malta. Good afternoon, Professor Gauci. Going back on restaurants, there's a case in Amsterdam where a restaurant has introduced quarantine greenhouse so diners can eat while social distancing. Are there any plans or discussions to introduce similar measures in Malta when restaurants reopen? And with regard to antibody testing, is that going to become a major part of the government's COVID-19 strategy moving forward? And if so, are there any plans for large chunks of the population to get tested? Thank you. Bħalma semmejt diġà aħna bħalissa qegħdin fi tranzizzjoni, aħna diġà kellna rilaxx ta' ċertu miżuri li bħalissa qegħdin fil-fażi li nkun nistgħu nevalwaw x'qed jiġri permezz ta' dawn il-miżuri, ħanna naraw li u nassiguraw li s-sitwazzjoni tibqa' stabbli u mbagħad bil-mod il-mod inkun nistgħu ngħaddu għal iktar rilaxx tal-miżuri skont iċ-ċirkostanzi u skont ukoll l-assessment li aħna għamilna, però dejjem rridu nifhmu li kwalinkwa sitwazzjoni li qegħdin fiha dejjem irridu nieħdu l-mezzi ta' prevenzjoni u ta' mitigazzjoni fejn aħna nibqgħu għaddejjin li ma jistax ikollok sitwazzjonijiet ta' postijiet li nerġgħu nirritornaw lura eżatti kif kienu qabel. Għaliex dan huwa importanti li aħna inkomplu insegwhom la darba nafu li għad hemm il-virus li qed jibqa' jiċċirkula. Fuq l-antibody testing, iva aħna ġibna diversi kits u biex naraw li huma l-aħjar minn dawn il-kits u bħalissa għaddejjin bil-validation ta' dawn il-kits. La darba aħna ikollna kits li huma validati li huma tajbin li kun qegħdin jagħtuna dak ir-riżultati li aħna nistennew minnhom u mbagħad aħna nkun nistgħu niftħu iktar il-firxa tal-antibody testing. Claire minn Times of Malta. Good afternoon, Professor Gauci. To add to what Nigel was asking about the sunbeds, so recently you told us that our beaches are still open, obviously we haven't closed the beaches. Are sunbed operators allowed to rent these out? And if so, what are you doing to ensure that all the hygiene efforts are taken by these operators? And on the strain of coronavirus in Malta, have you identified the strain that hit the island? Thank you. Fuq sunbeds u fuq beaches ma kien hemm l-ebda eluq ta' dawn il-beaches bħalma rajtu ftakru li f'Malta bil-miżuri li ħadna dal-miżuri fejn aħna ħadna l-miżuri li nqas li stajna biex aħna nkun nistgħu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Però importanti li aħna jkollna l-appell li dejjem il-pubbliku jibqa' jsegwi l-miżuri li aħna nkunu qegħdin nagħmlu għaliex aħna ma nistgħux din is-sitwazzjoni li nerġgħu immorru lura. U bħalma rajna aħna dan il-virus li aħna għandna qiegħed jiċċirkola huwa l-virus li qed jiċċirkola f'diversi pajjiżi u allura dan huwa virus li aħna qegħdin attenti fuq biex naraw kif qed jiġi trasmess minn persuna għall-oħra u nafu x'inhuma l-mezzi ta' prevenzjoni. U dak huwa li aħna qegħdin indaħlu u dejjem inkomplu nsegwu u bħalma rajtu sa issa rnexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Kien minn Net News? Tellemlek, Prof, se skont informazzjoni li għandna f'Lulju se jiftħu child care centers biex naraw x'minnu dan, għandna wkoll informazzjoni li kumpanija tal-gvern li tibgħat in-nies jiċċekkjaw l-arloġġi fid-djar se jerġgħu jibdew imorru fid-djar mill-ġimgħa d-dieħla wkoll
biex nikkonferma jekk din vera jew le. U finalment mingħand ta' sports, faċilitajiet sportivi. Jistgħu jitħarġu atleti sportivi jekk ikunu inqas minn 4 persuni u jżommu distanza ta' 2 metri please. Bħalma semmejt, il-miżuri li ħajkomplu jiġu mħabbra meta jkun il-waqt u dejjem ibbażati fuq risk assessment li għamilna, imma importanti huwa li aħna rridu naraw li s-sitwazzjoni tibqa' stabbli. Kelli minn One Youth? Nsellimnek, Professor Gawci, għandi żewġ domandi jekk jogħġbok. Dejjem enfasizzajtu bħala awtoritajiet li l-użu tal-maskra fuq persuna se tipproteġi l-persuna oħra meta tkun fil-pubbliku. Xjentifikament din kif taħdem eżatt, ġifieri kif se jkunu kontrollati il-mikrobi minn persuna għall-oħra b'dan l-użu? Forsi il-pubbliku hemm barra jista' jifhem aħjar ir-responsabilità li hija imposta fuq ġustament għal isir dan iż-żmien. U il-fatt li inti semmejt li 13% tal-każijiet huma fil-fatt każijiet li ma kellhomx sintomi. Huwa inkwetanti dan in-numru? Fuq l-użu tal-maskri, bħalma spjegajna u tajjeb inti kelli meta persuna libes il-maskra u jekk kellu dawn il-viruses ħaj jippreveni milli jgħaddihom minn ħadd ieħor għaliex il-pori tal-maskra ma jippermettux il-viruses milli jgħaddu. Allura mbagħad jekk persuni kollha jilbsu din il-maskra hemmhekk qed jipproteġu lil xulxin. Allura r-responsabbiltija ħafna iktar hawnhekk għaliex meta persuna libes il-maskra u qed jipproteġi lil ħadd ieħor. Dak il-maskra tiegħek qed tipproteġi lilek. Il-maskra tiegħek ħadd tipproteġi lili. Allura importanti li kulħadd ikun responsabbli u jilbes il-maskra meta u fil-postijiet fejn indikajna. Dan huwa importanti għaliex nafu li l-virus għadu qed jiċċirkola magħna, norbota ma' tieni mistoqsija tiegħek ukoll fejn hemm nies li m'għandhomx sintomi u xorta ikunu qegħdin iġorru dal-virus u xorta jkun jistgħu jgħadduha lil ħadd ieħor, allura ma tlumhomx il dawn in-nies li huma jibqgħu joħorġu u jmorru fuq barra wkoll. U allura permezz ta' dan il-mezz li aħna issa daħħalna wkoll l-użu tal-maskri meta inti tidħol f'ċertu outlets, anka meta tirkeb tal-linja u meta inti tirkeb il-go-to ferry, dan huwa importanti għaliex la darba aħna qegħdin nirrilaxxaw ċertu miżuri. Hemm ir-riskju li l-virus jerġa' jibda jiżdied u allura żidna dan il-mezz ta' prevenzjoni. B'hekk aħna rnexxielna nżommu sitwazzjoni stabbli bil-mod u bil-għaqal il-miżuri kollha iddaħħlu u ġew rilaxxati permezz ta' evidenza. U hekk aħna qegħdin naħdmu bil-għaqal imma rridu l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Blajnuna li kulħadd jimxi mal-mezzi tal-prevenzjoni mal-liġijiet li daħħalna hekk nkun nistgħu nibqgħu sejrin tajjeb fil-kontroll ta' din il-pandemija. Minn hawn nixtieq nirringrazzja lil kulħadd u nixtieq nawgura l-ġurnata tajba lil kulħadd. Grazzi.